deskritt minn bosta bħala belt fantasma. Bis-sitwazzjoni tal-Crafts Village f'Taqali issa spiċċat anke fil-ġurnali u kif jiġdu dawn il-filmati, il-post kważi bla ħajja ta' xejn. Din l-attrazzjoni li kienet mistennija li tgħaddi minn trasformazzjoni grazzi għall-investiment ta' bosta miljuni ta' euro kellha titlesta sal-aħħar tas-sena 2017 iżda sal-lum 6 snin wara tħallit nofs leħja. Dan għaliex għalkemm l-infrastruttura tlestiet 16 plot fil-Crafts Village f'Taqali għadhom qed jinbnew. Lura f'Marzu tas-sena 2019 il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona kien inawgura uffiċjalment il-Crafts Village f'Taqali wara li fis-sena 2018 kien inbeda x-xogħol ta' rinnovazzjoni grazzi għal fondi tal-Unjoni Ewropea. Il-Gvern tal-Labor kien wieħed ukoll li dan il-villaġġ kellu jibda jiffunzjona fl-2021. Iżda minkejja dan, wara ħafna wediet jidher li l-bejja ta' dan il-villaġġ artiġjanali qed ibatu l-konsegwenzi ta' diversi nuqqasijiet li qatt hemm fiż-żona. Kif dawn in-negozjanti qed jgħidu li l-villaġġ għadu mhux jiffunzjona kif suppost. B'ħafna bini tħalla nofs xogħol. Dan apparti li turisti li jiffrekwentaw dan il-post sabuha diffiċli jgħidu jekk il-ħwienet u mhux miftuħin jew le. Bit-toroq spiċċaw abbandonati, bankin imdawra bil-barikati u numru ta' binjiet li tħallew mhux lesti. Net News tkellem ma' diversi bejja u turisti illi qalu li din is-sitwazzjoni hija tal-mistħija u li jeħtieġ li jsir sforz kollettiv sabiex dan il-villaġġ jibda jiffunzjona kif suppost.